Il-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna kompla jitjieb. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li matul l-ewwel kwart tas-sena kien irreġistrat surplus ta' 106 miljun euro. Dan meta fl-ewwel kwart tas-sena l-oħra kien irreġistrat deficit ta' 77 miljun euro. Kien hemm titjib ta' 107 miljun euro fil-bilanċ bejn l-esportazzjoni u l-importazzjoni tal-oġġetti. Dan fil-waqt li kompla titjib fi dħul net mit-turizmu bi 13 miljun euro. Meta wieħed iħares lejn l-2014 isib titjib sostanzjali fi dħul mit-turizmu li jola bi 73 miljun euro, fil-waqt li dħul minn servizzi oħra bħal gaming żdied bi 113 miljun euro. Il-gvern laqa dawn ir-riżultati u nota li dawn huma frotti titjib li qed isir fil-kummerċ ma' pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. Qal li diversifikazzjoni lejn swieq ġodda qed tgħin biex l-ekonomija Maltija tikber b'4 darbiet aktar mill-medja Ewropea.